Robert Abela baqa ma talab skuża l-fatt li l-Gvern Laburista iddefenda sal-aħħar lil Keith Schembri. Fil-fatt, l-għada li Schembri kien akkużat fost l-oħrajn korruzzjoni u ħasil ta' flus, il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb dwar dawn l-iżviluppi serjissimi li assistejna għalihom fl-aħħar 24 siegħa. Semmejt l-interess nazzjonali. Taħseb li kienet fl-interess nazzjonali li il-Gvern jibqa' jiddefendi lil Keith Schembri minkejja l-allegazzjonijiet kollha sal-ġurnata li rriżenja fl-2019? Jien nista' nwieġeb Albert għal dak li għamilt jiena. U b'din it-tweġiba, Abela għażel biss li jfarfar biex ma jagħmilx apoloġija. Minflok, il-Prim Ministru nfexx f'attakk fuq il-Partit Nazzjonista u repeta r-retorika solita tiegħu. Istituzzjonijiet illi taw riżultati li huma effettivi u ħadmu. Dan mingħajr ma metta li l-arresti kienu possibbli biss grazzi għal żewġ inkjesti li talab l-ex kap tal-Partit Nazzjonista Simon Busuttil. Matul id-diskors tiegħu baw jinsisti li pajjiżna jinxraqlu istituzzjonijiet tal-ogħla livell minkejja li 4 snin ilu meta Simon Busuttil ippreżenta l-evidenza fil-qorti dwar l-allegat ħasil ta' flus minn Keith Schembri, Abela ddiskrivih bħala aġir populista. X'il-mossa li għamel lillum il-mossa populista jrid iwaqqaf lill-maġistrati inkwirenti Aron Buġejja milli għamel il-konklużjoni tiegħu. Għaliex Simon Busuttil jaf il-verità x'inhi u fejn hi. Dan u iżjed ħareġ il-ħadd filgħodu waqt li Abela kien qed jiġi mistoqsi mill-ġurnalisti minn 4 kmamar tal-aħbarijiet tal-Avin Malta, The Malta Independent, kif ukoll mix-xandir tal-Istat u l-Midja Laburista. Tul din l-intervista f'mument minnhom, Robert Abela rabat lilu nnifsu mal-Gvern ta' Joseph Muscat u qal li fit 8 snin konna katalisti. Il-Prim Ministru konferma li huwa għadu ma staqsix li kabinett tiegħu minnu l-Ministru li semma l-koħħu fil-qorti u li allegatament hu involut fil-big job li seħ numru ta' snin ilu. Akkuża li torbot politiku laburista preżenti ma' każ kriminali tal-passat. Prim Ministru, se nerġa' nistaqsik nirreferik għal dak li staqsid il-kollega fuq dak li qed jgħid Vince Muscat. Ma semmiex il-Ministru li kien allegatament involut fil-big job tal-attentat ħajs fuq l-HSBC, mhux għax Jason Nazza parti ma rridx jistassih, imma għax il-maġistrat għallu li ma jistax isemmi ismijiet li m'għandhomx jaqsmu mal-tila Daphne Caruana Galizja. Ġifieri issa qed jitlob maħfra. Jista' jkun li jekk jirċievi l-maħfra u lest jgħid fil-qorti isemmi l-Ministru tal-min irid jirreferi. Però l-Kabinett se jiddiskuti r-request u kif se jista' jiddiskuti r-request jekk wieħed minnhom jista' jkun il-ħalli li Vince Muscat qed jissemma ma nafx se tiddiskuti l-materja ħalli fil-Kamra. Pettati spjegazzjoni simpliċistika iżejjed. Kristin Mamo għal Net News.